Inħossni tajjeb biex insuq qasal id-dar. Trasport Malta varat kampanja dwar is-sigurtà fit-toroq waqt żmien il-festi. Din il-kampanja għandha lan li tqajjem kuxjenza dwar sewqan responsabbli u tnaqqas l-inċidenti ta' traffiku ikkawżati minn sewqan eċċessiv traskurat taħt l-influwenza tal-alkoħol jew sustanzi illeċiti. Din il-kampanja hija l-ewwel minn sensiela ta' kampanji edukattivi dwar is-sigurtà fit-toroq li fi żmien li ġej se tinkludi wkoll it-tnedija tal-Malta Road Safety Code. Waqt it-tnedija, il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet enfasizza l-importanza ta' din il-kampanja. Għana san kunu qegħdin nuru lin-nies li nirrispettaw il-xulxin. Hija l-aqwa ħaġa u din mhux kampanja edukattiva ta' darba. Kampanja edukattivi ħajibqgħu għaddejjin għax nemmnu l-edukazzjoni u r-rispett lejn xulxin hija l-bażi ta' kollox fit-toroq tagħna. Il-Kap Eżekuttiv ta' Trasport Malta, Kert Farrugia, żied jgħid li s-sigurtà fit-toroq hi responsabbiltà kondiviża u l-kampanja se tiffoka fuq l-edukazzjoni lil pubbliku. Skont statistika mill-European Road Observatory, matul din is-sena Malta hija fost l-aqwa 3 pajjiżi tal-Unjoni Ewropea bl-inqas rata ta' mwiet fit-toroq għal kull miljun resident. Pajjiżna wkoll naqqas il-fatalitajiet b'44% din is-sena meta mqabbel mas-sena ta' qabel, brata ta' 30 fatalità għal kull miljun resident, ferm taħt il-medja tal-Unjoni Ewropea ta' 46. Dan ir-riżultat juri l-impenn kontinwu ta' Trasport Malta li ttejjeb is-sigurtà tat-toroq minkejja żieda fil-kolliżjonijiet xejra li qed tidher f'pajjiżi oħra Ewropej.